Il-ġurnali t-Torċa żvela emails konfidenzjali li jikxfu l-kuntatti li għaddejjem bejn l-imħuħ tal-Moviment Le fil-kampanja tagħhom kontra l-introduzzjoni tad-divorzju. Dan il-moviment huwa mmexxi minn Andrea Camilleri u miegħu hemm Don Joe Borch, Anton Attart, Lorenz Zammit u Arter Gallia Salamone. Don Joe Borch, ex-konsulent tal-gvern li tax-xogħol part-time li kien jagħmel tħallas aktar minn 25,000 euro fis-sena, qed jinsisti li l-moviment juża aktar lil lulit il-vittmi tal-familji mkisra. Il-ġurnal Malta Today rrapporta li Don Joe Borch issuġġerixxa li għandha tintalab lista tal-koppji separati biex wara jsir kuntatt mat-tfal tagħhom ħalli b'mod intelligenti jitkellmu kontra dħul tad-divorzju f'pajjiżna. Jassistu lil moviment li hemm l-eks strateġista tal-Partit Nazzjonalista Anton Attart. Anton Attart li fl-aħħar elezzjoni ġenerali kellu sem attiv fil-kampanji elettorali tal-Partit Nazzjonalista illum huwa l-kap eżekuttiv tal-PBS. Fil-moviment li qed joħseb l-spots audiovisivi li ser ikunu qed jidhru tul il-kampanja referendarja. Membru ieħor f'dan il-moviment huwa l-eks strateġista tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Zammit li għal xi żmien kien ukoll iċ-ċermen tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta. Isem Lorenz Zammit u Anton Attart mitħla sew tal-kantanti u l-kunċerti issemma b'ċertu insistenza minn Don Joe Borch. Dan talab biex dawn iż-żewġ esponenti jidħlu fid-diskussjonijiet li kienu għaddejjin bejn l-uffiċjali tal-moviment dwar id-disk uffiċjali illi ser jużaw. Arter Gallia Salamone li huwa ċ-chairman tal-Stock Exchange minnaħa l-oħra ser ikun qed jiltaqa' mal-kappellani kollha ta' Malta u Għawdex u jissuġġerilhom kif għandhom jaħdmu u jikkontribwixxu fil-kampanja tal-Le.